Insellmulkom. Nilqgħukom għal din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn ser inwasslulkom il-Lectio Divina għal dan it-tielet ħadd tal-għid. Insellmu lil dawk li qed isegwuna kemm f'xandira diretta jew f'xi waħda mir-ripetizzjonijiet fuq it-televiżjoni, fuq ir-radju u fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi tagħna. Smajta ġensi dmuħu l-krib, kull min jiex bidlam u dnub, neħilsu fis, jen li ħlaqt il-kwikeb sbih, l-afdaw nibdel minnu fih, min se jwassal dan it-dar, nibat lil min, ħdejk jien ġejt mulej, li trid mulej, leħnek smajtu fil-ħemda tal-lej.
fejn trid, jekk tmexxini int f'qalbi nos il-poplu li ntgħażil. Jien tal-ksieħ u sħana s-sit, doqtlu ġieħ ta' ġens marit, għax ħabbejthom lilhom bkejt, ma tawni l-ġeb, lubhom ibsa nibdel jien, unkebbisom bin-nirien, ngħidilhom dak li nixtieq, nibgħat lil min ħdejk jien ġejt mulej, li trid mulej, leħnek smajtu fil-ħemda tal-lejl, jien immur fejn trid, jekk tmexxini int f'qalbi nos il-poplu li ntgħażilt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Qaddis sabiex jagħmel dak li Ġesu għamel meta ltaqa' kif sejrin nisimgħu l-lejla mad-dixxiepli u l-oħrajn li kienu miġburin fl-orfa, fetħilhom qalbhom moħħhom biex jifhmu l-kelma tiegħu. Aħna l-kelma nisimgħuha imma jrid ikun l-Ispirtu Qaddis tiegħu li jgħinna nifhmuha biex inħadmuha fil-ħajja tagħna. Għalhekk o Spirtu Qaddis dawwalna, ħeġġiġna, imlina bl-imħabba tiegħek lejn il-kelma. Sabiex din il-kelma tkun għalina dawl fil-ħajja tagħna, tkun għalina kuraġġ qalb il-qtieħ ta' qalb, tkun għalina ħelwa għasel waqt il-mor tal-ħajja. Spirtu Qaddis, tħallinix waħidna, ejna, u dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, iż-żewġ dixxiepli li reġgħu lura Ġerusalemm minn Emmaus kienu qegħdin itarfu lil 11 u lil dawk li kienu magħhom xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom: Is-sliema għalikom. Huma twerbru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżda hu qalilhom: Għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja. Jiena hu. Missuni u ifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U għaw jgħidilhom dan u rihom u deħ u riġleħ. Iżda billi huma bil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemnu u beqgħu mistaġba, qalilhom: Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn?
huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u hu ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: meta kont għadni magħkom qedtilkom dawn il-kelmiet. Jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom: hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalem. Intom xhud ta' dan u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed missieri. Imma intom iqbgħu fil-belt sa ma Alla ikun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Intom ix-xhieda tiegħi jekk mal-poplu tistqarru min jien. Intom ix-xhieda tiegħi jien li nagħti l-veru ħelsien. Intom ix-xhieda tiegħi li nibgħatkom il-kol kullimkien. Iġdu għalija bla ebda mistħija li għadni jissit tal-ħolqien. Għatu dix-xhieda li l-ħodkom mixtieqa li jarfu fis-sewwa min jien. Nibgħatkom ġejt jgħid il-mulej bħal naċ qalb miljuni tal-pub. Morru għejdulhom li min jaċċettani minn lupu jinnamlu ħaruf. Intom ix-xhieda tiegħi jekk mal-poplu tistqarru min jien. Intom ix-xhieda tiegħi jien li nagħti l-veru ħelsien. Intom ix-xhieda tiegħi li nibgħatkom il-kol kullimkien. Iġdu għalija bla ebda mistħija li għadni jissit tal-ħolqien. Għatu dix-xhieda li l-ħodkom mixtieqa li jarfu fis-sewwa min jien. Nibgħatkom ġejt tant min jien fdejt għal min demmi kollu xerrit. Morru għejdulhom li mxenna għalihom nannaqhom min dejjem jinrid. Intom ix-xhieda tiegħi jekk mal-poplu tistqarru min jien. Intom ix-xhieda tiegħi jien li nagħti l-veru ħelsien. Intom ix-xhieda tiegħi li nibgħatkom il-kol kullimkien. Iġdu għalija bla ebda mistħija li għadni jissit tal-ħolqien. Għatu dix-xhieda li l-ħodkom mixtieqa li jarfu fis-sewwa min jien. Nibgħatkom ġejt għax qatt ma nsejt lil ħafna li telqu il-bot. Morru għejdulhom li lest li nilqahom u nerġa' inqedhom fis-sod. Intom ix-xhieda tiegħi jekk mal-poplu tistqarru min jien. Intom ix-xhieda tiegħi jien li nagħti l-veru ħelsien. Intom ix-xhieda tiegħi li nibgħatkom il-kol kullimkien. Iġdu għalija bla ebda mistħija li għadni jissit tal-ħolqien. Għatu dix-xhieda li l-ħodkom mixtieqa li jarfu fis-sewwa min jien. Nibgħatkom ġejt jienu l-feddej, nibgħatkom fost ħafna eluf. Morru għejdulhom kif lilhom salvajthom għax ġejt biex insib il-mitluf.
Intom ix-xhieda tiegħi jekk mal-poplu tistqarru min jien. Intom ix-xhieda tiegħi jien li nagħti l-veru ħelsien. Intom ix-xhieda tiegħi li nibatkom il-kol kullimkien. Iġdu għalija bla ebda mistija li għadni jissit tal-ħolqien. Għatu di xhieda li nħudkom mixtieqa li jarfu fis-sewwa min jien. Nibatkom ġejt għax irrid ngħid minn fommok li nħobbhom tassew. Morru wejdulhom bil-ħajja fisrulhom li jiena irbaħt anke l-mewt. Intom ix-xhieda tiegħi jekk mal-poplu tistqarru min jien. Intom ix-xhieda tiegħi jien li nagħti l-veru ħelsien. Intom ix-xhieda tiegħi li nibatkom il-kol kullimkien. Iġdu għalija bla ebda mistħija li għadni jissit tal-ħolqien. Għatu di xhieda li nħudkom mixtieqa li jarfu fis-sewwa min jien. Is-silta li għadna kemm smajna mill-Vanġelu ta' San Luqa tinqasam fit-tnejn. Għandna l-ewwel vers waħdu, imbagħad il-bqija. L-ewwel vers jaqbad ma' silta oħra. Id-dixxipli ta' Emmaus jirritornaw Ġerusalemm. L-ewwel taqsima. It-tieni taqsima Ġesu jidher fil-orfa fost id-dixxipli u magħhom kien hemm oħrajn, jurihom, ikellimhom u qawwihom fil-fidi. Ħanibdew bil-mod infissru dawk il-punti qawwijin li hawn fis-silta tal-Vanġelu li smajna. Mena, l-ewwel vers. Id-dixxipli reġgħu Ġerusalemm, lura Ġerusalemm, kien dalam, irritornaw għamlu mixja ta' 12 kilometru lura, l-ewwel il-qudiem waslu d-dar 12 kilometru, reġgħu lura 12 kilometru oħra. Ġerusalemm, fl-orfa l-istess orfa fejn Ġesu għamel l-Ewkaristija, fejn Ġesu der, anki l-Vanġelu ta' San Ġwan, tiftakru l-ħadd li għadda kien ta' Tumas. Fl-istess orfa fejn imbagħad 40 ftit iktar ġurnata wara niżel l-Ispiritu Santu, fl-istess post. L-Evanġelista Luqa mingħajr ma jgħid imma ekku jagħti importanza kbira lill-belt ta' Ġerusalemm. Difatti. Jiftaħ il-Vanġelu tiegħu itħabbira Gabriel ħabbar lil Zakkarija li kien fit-tempju, it-tempju ta' Ġerusalemm li ħajkollu tarbija. Hekk jiftaħ il-Vanġelu ta' Luqa Ġerusalemm. U jagħlaq bis-silta tal-lum, anzi is-silta tal-lum jgħidilhom titilqgħux mill-belt, ibqgħu f'din il-belt, ibqgħu fil-belt ta' Ġerusalemm sa ma Alla jlibbiskom bil-qawwa tiegħu. Jiġifieri għandna dik ngħidulha inklużjoni. Jiftaħ il-Vanġelu tiegħu fil-belt qaddisa, jiġri x'jiġri minn Ġerusalemm u jarġa' jagħlaq fil-belt ta' Ġerusalemm. Luqa jagħti importanza kbira. Dawn it-tnejn li issa x'ħin irritornaw kien dalam sew, tiftakru meta ltaqgħu magħhom u għamlu ta' birruħhom li sejrin u dawk qalulhom
dak id-disċiplu l-barrani qalulu fejn sejjer, qed jidlam, idħol magħna. Kull biċċa ħobs, orqod, imbagħad l-għada kompli l-vjaġġ, mena ġifieri l-ġurnata kienet waslet sewwa biex jidlam. Madankollu irritornaw lura. Għarfu lil dak il-barrani fil-qsim tal-ħobs. Għaliex għarfuh? Għax dan il-barrani, meta kien fuq il-mejda magħhom, x'għamel? Ħal-ħobs li kellhom qudiemhom, qal il-barka, Ewkaristija, għal il-barka fuq il-ħobs, qasmu il-ħobs u tawlhom biex jiklu, ħudu u kulu. U dak il-ħin qab minn qudiemhom, issa ħanfisser hawnhekk, qab minn qudiemhom, il-Grek juża kelma afantos, jiġifieri ifisser sar inviżibbli għal għajnejhom, imma kien aqar kemm sabiħa, kien għadu preżenti fosthom fil-ħobs, fl-Ewkaristija. Għax Ġesu hemmhekk għamel l-Ewkaristija. Huma l-istess 4 ġesti li jagħmel Ġesu l-ħamis biex waqqaf l-Ewkaristija ħal-ħobs, birku, qasmu u tawlu. L-istess 4 ġesti hawnhekk Emmaus, u l-istess ġesti jagħmel anke San Pawl, anke fuq il-baħar qabel ma wasal Malta. U hemmhekk għajnejhom, l-għajnejn tal-ġisem, il-dan il-barrani ma baqgħux jarawh, imma kien għadu preżenti fosthom fl-Ewkaristija li jagħmel fil-ħobs. U dawn ma rawx dar. Imma iltaqgħu miegħu u din il-laqgħa miegħu tant bidlithom, tant iċċara dak li kien imċajpar qudiemhom. Għaddiju lejl, għaddiju 12 kilometru, għaddiju l-biża, irritornaw Ġerusalem. Dan huwa l-ewwel vers. U mhux biss ikompli jgħidilna l-ewwel vers, iltaqgħu magħhom, daħlu, għalulhom, irrakkontawlhom, għalulhom id-disċipli, l-apostli, xi ġralhom, għalulhom. U għalulhom ukoll kif għarfu lil Ġesu taraf, taraf, x'kien għarfuh, x'kien qasam il-ħobs. U dawn kienu għadu jitkellmu magħhom, kienu għadhom jitkellmu. U x'in kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu, importanti dik il-kelma, innifsu mhux taħt xi figura oħra, xi simbolu, innifsu Ġesu, innifsu waqaf f'nofshom u qalilhom. Din is-silta tixbaħ ħafna lill-Vanġelu ta' San Ġwan meta Ġesu ħadd ilgħid u 8 ijiem wara Ġesu der fl-Apostli darba mingħajr Tumas u darba kien Tumas magħhom. Ġrajja li seħħet kif qedna f'dik l-orfa fejn saret l-Ewkaristija. Ġrajja li seħħet Ġerusalem. Ġrajja importanti dejn li seħħet l-ewwel jum tal-ġimgħa, Ħadd wieħed jum il-mulej il-Ħadd. Ġrajja li saret fit-tard fil-għaxija. Dan skont San Luqa. U l-Vanġelu jgħid waqaf il-verb tieqaf. Mela xi ħaġa f'sensija.
Dan l-istess verb qiegħed użat ukoll Ġwanni jużaha l-Madonna wieqfa kienet fuq il-Kalvarju, wieqaf b'sens sieħ. Ġesu waqaf. Mela Ġesu wera li huwa rebbieħ, li huwa glorjuż, li huwa ħaj. Fl-Apokalissi hemm definizzjoni tgħid jiena il-ħaj, il-vivente. Jidher l-unur, l-sbuħija, l-glorja, il-ma jqaddiju l-passjoni. Waqaf. U hemm dettall ieħor importanti li Luqa jagħtih importanza, waqaf f'nofshom, fin-nofs. Minnu fin-nofs huwa ċ-ċentru. Din il-kelma fin-nofs insibuha anke fil-Vanġelu ta' San Ġwan meta jgħid jisalbu l-Ġesu, tnejn wieħed kull naħa u jgħidu Ġesu fin-nofs. Imma anke Luqa din il-kelma fin-nofs jużaha ħafna. Ħansemmilkom xi eżempji. Pereżempju, meta aħna ngħidu ntilef, ma kien intilef xejn Ġesu ta'. Irritornaw Giuseppi u Marija u sabuh fit-tempju isemgħuha f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom f'nofs l-għalliema. Iċ-ċentru dan għadu ta' 12 sena ta' għal irġiel leħja kien ikunu bravi ta' fux. Kien ikunu jafuh l-Antik Testament dawn ir-rabbini u l-interpretazzjoni għala taħsbu li aħna forsi naħsbu dik li aħna ngħidu ignoranti mhux naħseb ignoranti aħna. Kienu jafuha l-iskrittura u kif ifissruha u l-festi u d-drawiet. Allura dawn l-orrif jiet minnhom pereżempju Nikodemu. Gamaliel. Smajna storja fuq Gamaliel dil-ġimgħa fl-Atti tal-Apostli, illa u jiena kemm kienu bravi, għadhom ikkwotati sal-lum fit-Talmud ludi. Dawn staġbu. Jismagħhom u jistaqsihom, flok ma jistaqsu huma. Imma l-importanti qegħdin ngħidu l-lejla fin-nofs. Ġesu dan it-tifel ta' 12 sena dik kienet il-funzjoni jgħidula tal-bar mitzva. Meta t-tifel il-bar isir jista' jaqra l-liġi ta' 12 sena. Bar mitzva. Fin-nofs. Kelma oħra Luqa li jużaha fin-nofs. Ġesu kien Nazaret, ara il-profeta Iżajja, taħu jaqra l-ktieb u ara dik is-silta l-ispirtu tal-mulej fuqi għalek u konsagrani u batni biex inxandar. Batala il-ktieb għallhom semmew din is-silta ta' Iżajja li għadni kemm rajt din is-silta seħħet illum fija seħħet fejk. Mela Iżajja kien jitkellem fuqek dwarek, mela ma nafux min jint minn Nazaret. U tant irrabjaw, mbagħad qalilhom għallhom isemmewni l-ebda profeta mu meqjun f'pajjiżu taf jien minn Nazaret ma tidux tafu bija. U rrabjaw u ddeċidew li joħorġuh il-barra u jixħtuh għal isfel minn Nazaret. Imma xejn il-Vanġelu ġejja l-kelma xejn għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer għaddiju Ġesu nofs, fin-nofs. Għandna eżempju ieħor Luqa juża l-kelma fin-nofs. Darba kien qiegħed qalb in-nies ġew wieħed bidu nixfa jgħid il-Vanġelu, Ġesu sejjaħlu qallu qum u oħroġ fin-nofs. Ejja fin-nofs, ħajarawk. Ekku kollha hawnhekk Luqa qed jgħidilna Ġesu in-nifsu waqaf fin-nofs. Waqaf fin-nofs.
persuna ċentrali, importanti, mhux fil-ġemb, fin-nofs. U x'imkien fin-nofs selmilhom. U selmilhom tal-ludi li kien lill-lud bl-espressjoni Shalom, Shalom lachem, Slim lilkom, Shalom lachem. Sanki hawnhekk jridu nagħmlu ftit distinzjoni. Il-paċi magħkom. Il-paċi biblika, ix-Shalom, mhix l-ejrene tal-Griegi. Ejrene bil-Grieg paċi, Sant Irenew, il-qaddis tal-paċi. Għal-poplu Grek, il-paċi hija li ma jkollokx gwerra, li jkollok il-ġid fil-pajjiż li ma tkunx marit, għandek il-paċi. Imma il-paċi biblika, x-Shalom, tfisser iktar, għandek il-grazzja fik il-nifsek, għandek xi ħaġa mhix ta' din id-dinja, xi ħaġa spiritwali, Shalom, selmilhom. L-istess anke tislima li nsibu f'San Ġwan. Is-sliem, il-paċi magħkom, is-sliem għalikom. Ir-rigal fl-ogħla grat ta' żmien mhux ta' biss tal-Eid, ir-rigal tal-Eid, il-paċi magħkom. U dawn twerbru bil-biża', twerbru. Dan huwa stat ieħor ikkawżat twerbru minn nuqqas ta' fidi. Għax minn m'għandux fidi l-aħwa jibża. U il-gustusa, iktar ma tonqsok il-fidi, iktar tibża. Għax int qiegħed il-fiduċja tiegħek fl-affarijiet ta' din id-dinja, fil-bnedmin ta' din id-dinja, u ma m'intix tibni fuq il-pedament, fuq il-blat, fuq Ġesu. Tonqsok il-fidej, tikber il-bisa fik. U Ġesu rawhom. U għallilhom Ġesu. Imma l-ewwel nett dik il-biża' fil-Vanġelu Luqa jużaha jerġa', għax kont insejta, meta kienu fuq id-dajsa mal-tempe, x'qalilhom Ġesu? Għaliex bżajtu? Ja nies ta' fidi żgħira, qed taraw li min jonqsu l-fidi terkbu l-biża'. Għaliex bżajtu? Ja nies ta' fidi, jien mhix qiegħed magħkom. Għaliex bżajtu? Jien ma ħabbartilkomx. Ħanaqralkom silta mill-Vanġelu ta' San Luqa li Ġesu fejn Ġesu qalilhom minn xex kellu jgħaddi. Aħna riġaġejja jisimgħuha tilejn Ġerusalem, Luqa Ġerusalem, tilejn Ġerusalem. U jeħtieġ dej li bin il-bniedem jiġi moti fidejn il-pagani ġifieri ir-Rumani, fidejn il-qassisin il-kbar, is-Sadduċej joqtluh u fit-tielet jum iqum. Mela Ġesu kien qalilhom, ħabbrilhom. Imma xorta waħda baqgħu xettiċi, għalhekk twerbru bil-biża', u kompli jgħid għaliex tħawwattu. Dan huwa verb importanti. Ħanfissru sew. Għax it-translations fqar. Għaliex Ġesu tħawwattu, titħawwat. Xi fisser preċiż? Ħanejdilkom. Ftit użat dan il-verb fit-Testament il-Ġdid, ftit, għax verb qawwa ħafna. Tarasso bil-Grieg, turbazzju. Ġesu għadda minn dan l-istat, ħanejdilkom fejn. L-ewwel għadda minnu quddiem il-qabar tal-Lażru.
Ġesu kien jaf li hemm ġew hemm bniedem ilu 4 mejjed jinten, kien jaf Ġesu. U kien jaf li se jagħmel miraklu kbir. U l-Vanġelu jgħid Ġesu ħass ruħu mħawwad u ħadd talab il-missieru l-istess verb ta' rassu. Fl-aħħar ċena Ġesu qabel ma kixef u qalilhom li wieħed minnkom se jittradini, il-Vanġelu jgħid Ġesu ħass ruħu mħawwad. Bit-tensjoni li kellu. U l-istess verb jirritorna fil-Ġetsemani. Fil-Ġetsemani kif jgħid l-awtur tal-ittra lillu Ġesu talab vuċi għolja lill-missieru. Ħass lilu innifsu. Tafu xi tfisser preċiż titħawwad kif qed infissirulkom jien ta' rasso, taqbad tirtriet bil-biża li jaħkmek, titlef il-kontroll fuqek innifsek. Hekk ġralhom dawn il-povri nies f'dik il-kamra, f'dik il-orfa. Uħud minnhom meta raw il-Ġesu bdew jirtredu. Għax tħawwadtu. Għaliex dan il-biża kollu fuqkom? Għaliex? Huwa verb qawwi ħafna. Jiġifieri hawnhekk dawn li kienu miġburin kważi kważi ħarġu minn sensihom. X'in raw il-dan il-bniedem, il-dan Ġesu qudiemu bibien magħluqin imma qudiemu. U allura ħajamnilhom kuraġġ ta' kif jagħmel kuraġġ lil kull min jersaq lejn Ġesu. Xejdilhom. Xejdilhom. Araw idejja u riġlejja. Anki hawnhekk għandna ħafna xi ngħidu. Ħudu paċenzja bija ħanfisser. Araw il-verb Grek, araw, tara. Translation f'ira. Hemm 3 verbi bil-Grek ħana traduċejnihom taraw. Hemm il-verb blepo, theoreo u choraw, ħanfissirhom. Blepo tara l xi ħadd daqqatajn żbrix Buongiorno, u sejjer naħħa u jen sejjer naħħa oħra, rajtu. Imma tiġġudikaħ kif taraħ ma l-ewwel daqqatajn. Issellimlu u int rajtu. Dak huwa l-verb bil-Grek mod, blepo. Sejjer. Hemm it-tieni verb. Theoreo, minn għandna teorija. Tara il-bniedem iva imma taħseb fuq dak li rajt. U tikkonkludi, tgħid imma possibbli jiena rajt sew. Tidħol f'dubji, imma tidħol ukoll ftit fik innifsek tistaqsi. Id-dubju li tidħol fih għax inti rajtu bdejt taħseb dwar min il-min kellimt dwaru. Imma hemm it-tielet verb, ħorao. Tara, tibqa' taħseb, tagħmel l-esperjenza tiegħu. Dan il-verb ifisser tifhem iktar mill-sempliċement dak li qed tara, tifhem iktar. Tirrifletti, taħseb fuq dak li rajt, mhux tinsa. U għalhekk Ġesu qalilhom, araw, xaraw, aħsbu, fuq issa jaħsbu. Araw idejja u riġlejja.
Mhux sempliċement taraw, aħsbu, immeditaw x'intom x'qed nurikom il-pjagi. Is-sinjali awtentiċi, ġifieri awtentiku veri, tal-passjoni u l-mewt tiegħi. Il-pjagi urihom Ġesu bħala siġill, araw, ħoraw, aħsbu ftit, immeditaw x'iswew li dawn il-pjagi lili. Mhux ta' hekk, blepo l-ewwel verb, żbrix, le, immedita, aħseb, itlob. Ma verb qawwi. Is-sinjali San Pietru fit-tieni ittra tiegħu, fl-ewwel ittra tiegħu jgħidha din il-ħaġa bil-pjagi tiegħu meta mbagħad niżel l-Ispirtu Santu u beda jgħallem u kiteb l-ittri tiegħu din idaħħalha din il-frażi kunu għafu li intom bil-pjagi tiegħu intom fiqtu bil-pjagi tiegħu intom fiqtu imma aħseb, immedita, itlob. San Ġorġ Preka kellu nissel u kiteb ħafna fuq il-pjagi ta' Ġesu. Ħafna. San Ġorġ Preka kien jemmen hemm verità ta' fuq il-qawwa li għandhom il-pjagi ta' Ġesu. It-talb li s-soċi tiegħu kien jgħidilhom u hemm miktub. Meta titolbu lil Alla l-Missier, aħna lil Alla l-Missier nitolbu, imma jitolbuh u resqulu permezz tal-pjagi tat-tifel tiegħu ta' ibnu. Ħa nagħtikom eżempju, għandu talba l-erwieħ, kif jitolbu permezz tal-pjagi s-soċi, hekk ara. Alla Missier, għasemawa, Alla Missier, noffrilek, sa noffrilek, il-pjagi divini ta' ibnek Ġesu Kristu, għall-erwieħ tal-purgatorju, sabiex titħallas denjament fil-ġustizzja tiegħek għad-djun tagħhom u tqedhom fil-ferħ etern tiegħek, ma noffrilek il-pjagi divini għall-erwieħ, jew pereżempju għall-benefatturi, Alla Missier, noffrilek il-pjagi divini għal min? Għall-benefatturi tagħna sabiex intpattilhom il-pjagi ħut il-eżiż, il-pjagi ta' Ġesu. Issa ħa ngħidilkom ukoll qegħdin hawn, aħna billi ma naslux sal-aħħar. Kull nar ta' ġimgħa, il-kbar wara li jkunu għalmu ħadu paċenzja bit-tfal flok xift 2, ma 8 ta' fil-għaxija jibda jgħidulu għas-senjatur, sija ta' għalejm bejnietom il-kbar. Nar ta' ġimgħa l-aħħar ħaġa jagħmlu jgħidula il-qima tal-pjagi, il-qima tal-pjagi. Dak li qal Ġesu, ħaraw il-pjagi tiegħi, ħoraw, immeditaw fuq il-pjagi. U din tikkonsisti billi jagħmlu salib fl-art mingħajr il-ġisem, salib. Mbagħad jagħmlu 5 tazzi ħomor, 2 fejn saqaj, 2 fejn il-kustat u 2 ħdejn ir-riġlejn. U dak preżenti s-soċi letteralment jinżlu marku btejhom fl-art. U s-superjur jixel xema u jgħid pereżempju il-pjaga divina ta' Seq Kristu x-xellugija. U s-soċi jirrispondu ejjew nivveneraw u naduraw u jinizlu rashom salat. Sinjal ta' riverenza kbira lejn il-pjagi ta' Ġesu. Din hija talba ta' Don Ġorġ pura, ta' Don Ġorġ Preka li ssir kull nar ta' ġimgħa.
il-qima tal-pja. U Ġesu il-dawn l-apostli, il-dawn in-nies miġburin f'dik il-orfa qed jgħidilhom araw, ħarsu, ħoraw, immeditaw, itolbu bidejja u riġlejja bil-pjagi. Għax il-fidi ħut il-eżiz biex temmen hija esperjenza hija esperjenza. Kien għadhom lura, allura jkompli jgħidilhom missuni u ifmuha. Ma l-ewwel araw, issa missuni ejja il-mess jiena dak li kont qabel il-passjoni, jiena waqt il-passjoni, u jiena egojmi, u jiena issa. Dik il-jiena għala Alla lil Mosè minn ġol ħoġġiġa nar taqbad, meta Mosè qallu ma jien il-Farawn. Min sammur ngħidlu li batni, u Alla jkellmu minn ġol nar jaqbad. Mur ngħidlu jien li kont, jien li għadni u jien li nibqa. Ejmi, u Ġesu qed jgħidilhom ifmuni, missuni, jiena għalfejn dan id-dubji. Ħarsu lejn ir-riġlejn, lejn xi ħaġa materjali, ħalli tifhmu li jiena dak li kont qabel u għadni magħkom. U hawnhekk issa il-paġna teħla ftit, id-dowr daqsxejn għax jgħid illi huma fil-ferħ tagħhom ma rridux jemmnu l-ewwel beżanejn qalbhom maqtuwa, imissa kellimhom ara l-laqgħa ma' Ġesu. Araw, missu u ntlew bil-ferħ. Ejjew. L-istess parallelizmu mal-kliem li Ġesu qal lil Tumas, ejja, ħares lejn il-pjagi, il-ferħ tiegħi magħkom. Hija kelma li tant tirritorna f'dan iż-żmien tal-għid. Fil-prefazzju pereżempju, prefazzju dik it-talba li ngħidu qabel ma ngħidu qaddis. Kif tagħlaq għalhekk f'dan iż-żmien ta' ferħ imxerret fid-dinja kollha, dan iż-żmien ta' ferħ. It-talba tal-Madonna, Reġina Ċeli, Retare, Madonna Marija, ifraħ. Il-ferħ. Dawn bdew jifirħu. U kompla ħut il-Eżies, kompla jinsisti li ju verament il-Ġesu ta' Nazaret, it-tielet prova. Mena araw, missu issa ħaniklu xi ħaġa. Pax nimmorru d-dar il-lejla aħna. Ħaniklu xi ħaġa. Għandkom xi ħaġa tal-ikel. Għandkom. U mhux biss talabhom. Imma kiela qudiemhom. Hawnhekk hawn kummentarju sabiħ ħafna ta' wieħed mill-qaddisin tal-ewwel żminijiet tal-Knisja ta' imisma l-Apostli Sant Injasju ta' Antiokkja li miet fis-sena 108. Ġifieri miet Ruma Qalb Liljuni. Xeħtuħ Qalb Liljuni. Sant Injasju. U Sant Injasju jgħid, meta jikkummenta dan it-test, jgħid li Ġesu qalilhom hekk biex jurihom li kien verament bnied, ħanejdilkom għal bnied għaliex kienet ħarġet l-idea tagħlim qarrieq tad-doċeti l-ewwel żminijiet tal-Knisja li kienu jgħallmu li Ġesu taraħ biss fantażma. Anke qabel il-Passjoni u kienet ereżija li qabdet ħafna u jwallu ma waħda tara. Imma dawn riedu jemmnu illi Ġesu verament kien bniedem bħalna.
ġisem u ruħ. Għandkom xi ħaġa x'tiklu? Għandkom? U kiela magħhom. Mela Ġesu verament mhux fantażma, mhux xi ġisem spiritwalizzat, ma Ġesu bniedem bħalna. Ġisem glorjuż imma bniedem bħalna. Araw, missu, qiegħed niekol magħkom. Imbagħad Ġesu jiftaħ bexxa ftit iktar xi ħaġa dwaru sabiħa ta' din ġejja, sabiħa. Jgħidilhom imma intom kif ma tistgħux tifhmuha, ara x'qalilhom. Ma kienx jeħtieġ li jimbagħti kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi, din tas-salmi hawnhekk biss tinsab. Il-dawk id-dixxipli ta' Emmaus il-dawk it-tnejn għalilhom mhux hekk hemm miktub li bin għandu jibgħati fil-liġi u l-profeti waqaf hemm. Hawnhekk Ġesu iżid it-tielet taqsima is-salmi. Il-liġi ta' Mosè, il-profeti u fis-salmi. Ħajndikom xi ħaġa dwar is-salmi. 150 għajnja. Kuljum naqraw biċċa minnu fil-Quddisa kuljum. Ġesu kien jafu mis-salmi l-aħwa ta'. U għandna diversi okkażjonijiet, issa nsemmihomkom il-ftit ħilli fadal. Fejn Ġesu ikkwota xi salm. Jiġifieri irreċita xi salm. X'kien jafhom Ġesu, tgħallimhom. F'ċertu okkażjonijiet partikolari. Issa nfisser. Ħanibda mill-iktar wieħed konfidenti miegħu, ħafif. Meta Ġesu fil-kapitlu 10 ta' San Ġwan li jitkellem dwar ir-raj, jiena jien ir-raj is-sabiħ, ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għandna tiegħu inna. Lek hemmhekk Ġesu telaq mis-Salm 23 nafuh aħna għas kont ngħiduh il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. ċar. U jikkwota wkoll il-profeta Eżekjiel, kapitlu 34, meta jitkellem fuq ir-raj. Missa ħana nagħtikom ftit eżempji oħrajn dwar Ġesu jikkwota s-salm biex jurihom li s-salmi qalu għalih. Ħana nagħtikom eżempju. Pereżempju fl-aħħar ċena, l-aħħar ikla. Għalilhom Ġesu, għalilhom wieħed minnkom tassew ngħidilkom doppja, qawwa, tassew wieħed minnkom se jittradini. Hemmhekk ġolka min se jittradi? Pietru, Gustus ta' Pietru. Għammes il-verb, mhux għamillu sinjal trid tkun. Għammes, nuwejn bil-Grek, nuwejn, għammes il-ġwanni. U ġwanni dak il-ħin kien rasu fuq sider Ġesu biex jgħidlu jikxef minnu. Pietru jammes il-ġwanni. U ġwanni għallu, min mulej sa jitradik, min. U Ġesu jikkwota salm. Ħanaqra għalkom x'qal Ġesu, kif wieġeb Ġesu. Min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Dan huwa Salm 13, Salm 13 fejn jen? Min kiel il-ħobs. Is-Salmu 41 vers 10. Ara Ġesu qiegħed jgħidlu dak li qal is-Salm seħħ fija wieħed minnkom qiegħed jiekol miegħi fuq il-mejda u t-tradini tani bis-sieq. Eżempju ieħor tas-Salmi dawn sbieħ ta' Ġesu dieħel Ġerusalem. Ħadd il-pan ngħidulu aħna.
u hemmhekk festa. Bdew jifirxu l-minatar fit-triq, it-tfal bdew jgħidu. U bdew jgħidu, viva dak li ġej, Osanna, minn David. Kellhom tfal, tfal, mhux. Tfal barka kbira tas-sema. Tfal, ifmuni. Il-Fariżej u xuħut minnhom marru fuq Ġesu. Għallu, menna m'intix tismagħhom x'inhuma jgħidu. Sekkithom. Waqqafhom. U Ġesu jikkwota żewġ salmi. L-ewwel qed jgħidilhom jekk jisktu dawn jibda jgħajjat il-ġebel waħda. U t-tieni jgħidilhom hekk ara. Qatt ma qrajtu sema komu sabiħ, Salm 8 vers 3. Ġesu qed jikkwota jgħidilhom intom ma smajtux x'qal is-Salm, qatt ma qrajtu għal semu kemm preċiż li minn fom it-tfal u t-trabi tal-ħalib int ħejjejt tifħir għalija. Imma intom qatt ma qrajtu li t-tfal u t-trabi tal-ħalib għad tiġi żmien meta jfaħruni. Qegħdin jfaħruni. Kif insikkithom? Ikkwotalhom is-Salm. Salm ieħor dan nafuh, imma nafu biss l-ewwel vers. Fuq is-salib wasal biex imut. Tbatija enormi. Wieħed mill-kliem, mis-seba' kelmiet aħna ngħidulhom, Alla tiegħi għaliex abbandonajtni. Mbagħad ikompli mhux daqshekk Alla tiegħi ngħajjad binar u ma tweġibnix. Mbagħad ikompli abda klieb daru għalija. Semmew. Taqbuli idejja dan is-salm. Taqbuli idejja u riġlejja. Nista' nodd għadmi kollu. Oħra, isemewha. Ħwejġi preċejs ta' f'San Ġwan dan, ħwejġi jaqsmu bejniethom u jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. U San Ġwan jgħid fuq il-Kalvarju l-ewwel il-libsa qasmuha f'erba' għax erba' kien hemm soldati, imbagħad it-tunika, din it-tunika ma nqattaw, din maħduma minn suġa biċċa sħiħa, ma nqattaw inta lew ix-xorti. Min jirbaħha? U is-salm. Ħwejġi jaqsmu bejniethom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. Ġesu is-salmi, għalhekk għalilhom il-dawk. Il-liġi, Mosè, il-profeti u s-salmi tkellmu dwari. Qalu, ħabbru, ipprofetizzaw minn xiex jien għandi ngħaddi. U hekk allura dak kollu twetta fija. Ħanikkonkludi. Ħanaqbes ma ħanikkonkludi. Ħanikkonkludi jekk ara. Intom xhud ta' dan kollu. Ibqgħu fil-belt sa ma Alla illibbiskom bil-qawwa tiegħu. Smajtuha? Beda b'Ġerusalemm u jagħlaq b'Ġerusalemm Luqa. Ibqgħu fil-belt ta' ħajinżel l-Ispiritu Santu. Ħajdawwalkom. Ejjew nitolbuh il-Ġesu ħalli jdawwal u jimla l-qalb minn tagħna, ħalli inħobbu iktar, ħafna iktar u nożżu iktar il-kelma tiegħu, ħalli ddawwalna, tqawwina u tmexxina.
nqumu bil-wifqa fl-imkien nagħmlu t-talba, ngħidu t-talba, nkantaw it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk da fl-art. Hobsna ta' kuljum, atina l-lum, aħfrilna id-dnubi tagħna, aħfrilna id-dnubi tagħna, bħalma aħna kol nafru lil min ħati għalina, la daħalniex fredda tiġrib, iżda ħlisna min kull deni missirna. Il-barka ta' Alla li jista' kollox tkun magħkom fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jekk tridu l-ħajja fikom, imlew qalbkom bil-kelma tiegħi, ħarsu għala tibsu xejn, ikolkom ferħ ta' sew, ikolkom paċi sħiħa, u jiena magħkom sa tmiem. Jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, jiena triq taslim. Jien huwa l-ħobż tal-ħajja, min jiġi għandi ma jtih ġuħ, min jemmen fija ma jtih taġġ. Din xewqa tal-Missier li l-kol tgħixu għal dejjem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, jiena triq taslim. Għadkom kemm segwejtu il-Lezzjo Divina għat-tielet ħadd tal-Għid fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino. Int tista' terġa' tisma' din il-lezzjo minn fuq il-YouTube jew il-Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex. Il-lejlet tajba lil kulħadd.